Is-Segretarju Ġenerali tal-Partit Nazzjonalista Michael Piccinino għażel li jipprova jwitti triq għal Bernard Grech sabiex dan jikseb il-fiduċja li għandu bżonn biex jibqa' kap. Dan f'diskors li jagħmel f'Kunsill Ġenerali u li fih ippreżenta mozzjoni f'isem l-Eżekuttiv biex skont l-Istatut il-Partit Nazzjonalista imura l-elezzjoni għal kap wara telfa elettorali. Fid-diskors li jagħmel huwa prova jneħħi kemm jiflaħ mill-importanza li għandu il-proċess elettorali ta' ħatra ta' kap għal Partit Nazzjonalista. Fi kliemu ftit għandha importanza l-għażla dwar min ser jokkupa l-kariga ta' tmexxija. Però dan id-dialogu m'għandux ikun u Alla ħares ikun limitat biss għal min għandu jokkupa l-imkariga. Piccinino li kien inħatar Segretarju Ġenerali ftit wara l-ħatra ta' Bernard Grech bħala kap issa spiċċa jtenni li jekk ikun hemm kontestazzjoni għat-tmexxija tal-Partit Nazzjonalista, il-partit ikun qed jiġi ridott għal logħba musical chairs. Din mhijiex logħba u m'għandniex nilagħbu musical chairs bil-Partit Nazzjonalista. Piccinino li wkoll għandu kariga xi proteġi stqar li jekk f'dan iż-żmien il-Partit Nazzjonalista jagħmel tibdil fit-titli u l-karigi, iż-żmien ser jiġġudikah b'mod negattiv. Nistgħu nużawh biex niġġieldu bejnietna fuq it-titli, siġġijiet u karigi. L-istorja qatt tiġġudikana dwar x'nagħmlu u x'ma nagħmlux f'dan iż-żmien il-ġimgħat u x-xhur li għandna qudiemna f'dan iż-żmien partikolari. Bl-ikbar telf elettorali sofferta fl-istorja ta' Malta sovrana għadha friska fl-imkejjen tad-Dar Ċentrali, Piccinino spiċċa jgħid li Malta Għawdex għandhom bżonn lill-Partit Nazzjonalista. Huwa dan il-partit illi jista' joffri verament allura dak li għandha bżonn Malta Għawdex tagħna.